Fil-parroċċa dedikata lid-Duluri f'San Pawl il-Baħar is-Sibt ingħatat l-aħħar tislima lil Casey Lynn Berras li tilfet ħajjitha fl-età tenera ta' 17-il sena. Hija sfortunatament tilfet ħajjitha f'inċident ta' traffiku fis-sigħat bikrin tal-ħadd filgħodu f'Ħattart. Waqt l-omelija ċelebrant tal-Quddiesa Father Joseph Mamo iddeskriva lil Casey Lynn bħala żagħżugħa ferħija, twajba u li tajn lil kulħadd. U għaddeskrivija li dejjem għexet ħajja tajba bit-bissima u għall-oħrajn. Fi knisja fejn ma kienx hemm fejn toqgħod labra barra l-familja għad kbir ta' żgħażagħ ħurew is-soba tagħhom għat-telfa ta' Casey Lynn Berras. Fost dawn tkellimna ma' Kert Galja, chairperson tal-Kumitat Żgħażagħ Ġawrin ta' San Pawl il-Baħar li kien emozjonat bit-telfa ta' waħda minn sħabu fi ħdan l-istess kumitat. Hija telfa kbira, jisu meta titlef il-bissima tiegħek kważi nistgħu ngħidu, mhu żmien faċli għalina xejn. Casey kienet persuna li tferħek, kienet persuna li anke jekk tarak bidwejja tiġi mal-ewwel biex tferħek, biex tarġa' tagħmlek kuntent u bissima fik. U ma titlaqx jekk ma tneħħix dak id-dwejja li jkollok. U naħseb jiena dik hija waħda mill-iktar affarijiet li ħanħossu naħseb bħala kumitat taż-żgħażagħ, bħala kumitat tal-festa kollu. Casey kienet parti minnhom, Casey nafuha żgħira, tilab magħna, nafuha ċab magħna, tifraħ magħna, bkiet magħna wkoll f'mumenti. Li nista' ngħid żgur hu li ħadd tkun f'qalbna dejjem, ġifieri nagħmlu x'nagħmlu fil-ħajja tagħna fil-ferħ u fid-dwejja nafu li ħadd tkun qed titbiss minna u tkompli tipprova tferraħna minn hemm fuq. Fuq it-suntier kulħadd kien kelma waħda. Casey se tibqa' dejjem f'qalbna.